Is-Sindku tal-Gżira Konrad Borġ Manxe insista li huwa reżenja mill-pożizzjoni tiegħu għaliex kien għaddej minn martirju sħiħ minn membri tal-Labor li minflok jgħinu lir-residenti Gżirjani kienu jagħtu jgħinu lil dawk tal-qalba. Dan esprimih Borġ Manxe nnifsu waqt il-programm Spotlight fuq Net Television ippreżentat minn Trefer De Giorgio. L-aħħar 4 snin, sajna inħobb nagħmlu dax-xogħol, nagħmlu kif taqbad tajt, bimħabba, nuhu pjaċir, però il-kontlarji li rajt f'dawn 4 snin tajja mbagħad u għax kulħadd irid minnek, jien nifhimhom in-nies jarawni feroċi. Jaraw kif mhux qed jirnexxielu da. Jew qed jurina li hu feroċi mentri fil-verità ma jrid jagħmel xejn. U jġibuk. Tallab hu. Min ma rridx noqgħod nittallab. Fimt? Apart il-pressures li hemm bil-construction l-affarijiet kollha, ma rridx pressures minn suppost da titqis in-nies dawn l-entitajiet kollha, suppost qed jaħdmu favur in-nies għalhekk qegħdin hemm. Għandi noqgħod niġġieled magħhom kollha jiena biex jagħmlu l-affarijiet. Mistoqsi jekk iħossux diżilluż mill-politika, Borġ Manxe qal li ra diversi persuni tul l-aħħar 8 snin li serva bħala sindku li ppruvaw ikissru meta ħadem favur lir-residenti sabiex jaġevolaw persuni tal-qalba. Mhux diżilluż, għax il-logħba tal-limta naħseb iktar minnhom kollha. Naf kif taħdem il-politika u naf l-intriċċi li jkun hemm aġevol għal dak, ħalli l-dam mewtu, ħafna minn dal fil-logħob. U għalla ħassu bħali kieku Roberta Bella tefgħu barra fit-triq u warbu kompletament. Fil-mod li wara r-riżenja ħadd ma kkuntattjah biex jifhem ir-raġuni eżatti għar-riżenja tiegħu mill-Labor. Kemm ilu hemm dal-leader il-ġdid. Fuq il-wan pereżempju ma stidnuni qatt. U minkejja ħafna ftaħir dwar it-tkabbir ekonomiku, Konrad Borġ Manxe qal li waħdiet qed igawdu minn dan. Għalhekk il-poplu se jiddejja u qed jinduna tkabbir ekonomiku. Min qed igawdi minnu da tkabbir ekonomiku? Żgur mhux iż-żgħir, għax iż-żgħir net u għalhekk ukoll kienet parti mid-deċiżjoni ma ktibtix għax kont nagħmel volum sieħ. Il-żgħir qed ikollu jikkompeti ma' daw qed jiġu mit-tielet dinja. Borġ Manxe qal li kien hemm punt partikolari fejn ma ħassux aktar parti mill-Partit Laburista. L-iktar li weġġatni wkoll ta' Sofija, ma tistax tkun Labor Party, partit tal-ħaddiema u tagħmel dik nafx naqbad insejħilha. Dik għax teatrin, għax teatrin tu pjaċir taraħ, għax ma ħadx pjaċir xejn nara dawk l-affarijiet fil-Parlament, fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Talba ġenwina, talba ġenwina. U naħseb jien minn din l-inkjesta, jara xafna ġej. Punt li wanslu biex ma jarafx iktar lill-partit li kien qed jaħdem fih. Jiena qiegħed kont mal-Partit Laburista s-sarrit ngħid. Minħabba il-valuri li trabbejt bihom. Jiena trabbejt b'mod sempliċi, qatt ma konna senjuri, aħna fimt, ġifieri batejt jiena xogħol minn meta kelli l-12, ġifieri naf xi ġifieri tbati, allura nista' nirrelata ma' min qed ibati. Kien hawnhekk fejn appella l-Gvern Laburista mmexxi minn Roberta Bella sabiex jibdel l-atteġġjament tiegħu lejn il-Maltin u l-Awċin. Biex tmexxi pajjiż tkun tħobbu l-pajjiż, ma tistax tieħu deċiżjoni ħżiena huma x'inhuma. Fl-aħħar xhur Konrad Borġ Manxe kien sejja diversi protesti flimkien ma' residenti Gżirjani dwar diversi sitwazzjonijiet li kienu ilhom għaddejjin ix-xhur. Iżda minkejja l-għajta tal-poplu, il-Gvern Laburista injorawhom kompletament.